L-Assoċjazzjoni Medika Maltija tinsab iddiżappuntata ferm bl-aġir tal-Gvern li qed ipoġġi l-interess ekonomiku qabel is-saħħa tan-nies. Permezz ta' sqarrija, it-tobba appellaw lill-poplu Malti sabiex jibqa' kawt u jibqa' jsegwi l-pariri mogħtija mill-awtoritajiet tas-saħħa fosthom li tinżamm is-social distancing u kemm jista' jkun jevitaw postijiet fejn ikun hemm ħafna nies. Li nibqgħu id-dar hija l-iżjed għażla sigura għal kulħadd, qalet il-mam. It-tobba spjegaw li f'dawn l-aħħar 4 ijiem kellna żieda sostanzjali ta' każijiet ġodda f'pajjiżna li ġew eżatt wara 14-il jum minn mindu reġgħu fettħu l-istabbilimenti kummerċjali. Sfortunatament dan ir-rilaxx ta' ċerti miżuri wassal sabiex in-nies serħu rashom għal fatt li kienu lebsin maskra u ma tawx każ ir-regola tad-distanzi soċjali. Fil-fatt wieħed seta' jinnota diversi anzjani jistennew fi kjuwijiet barra l-ħwienet. Martin Balzan appella biex nibqgħu nżommu id-dixxiplina u spjega li f'ċerti livelli il-ħajja xorta trid tkompli anke mingħajr vaċċin. Il-COVID sakemm ma jiġix vaccine, id-dixxiplina trid tibqa'. Inkella l-ebda miżura mi se taħdem. U hemmhekk jiżbalja min jgħid in-nies uħorġu imxu barra għax xejn mhu xejn. Le, il-COVID jew se jkun hawn vaccine. Id-dixxiplina biss se tħallina ngħinu l-ekonomija. It-tabib Balzan fakkar li fuq livell globali Malta telet mal-aqwa 20 nazzjon. Bin-numru ta' każi ta' kuljum jispiċċaw jirdoppjaw meta mqabbla mal-Italja, Spanja u l-Ġermanja. It-tobba wissew illi pajjiżna jista' jkun li tilef 8 ġimgħat għaliex issa għandna n-numri li kellna xahrejn ilu. Din hija l-akbar sfortuna għaliex sal-lum Malta kellha l-inqas rata ta' mwiet fl-Unjoni Ewropea. Dan apparti il-fatt li każ wieħed ta' pazjent pożittiv għal COVID-19 f'ward waħda wassal sabiex ikun hemm 10 healthcare workers li rriżultaw pożittivi, 3 swal li spiċċaw ingħalqu temporanjament sabiex ikunu iffumigati u numru ta' ħaddiema li spiċċaw fi kwarantina. It-tobba nsistew li żieda fin-numru ta' każijiet kellha twassal għal aktar kawtela u mhux għad-deċiżjoni li jerġgħu jinfetħu ir-ristoranti, mossa li diġà wasset għal problemi kbar f'pajjiżi bħal Ġappun, Singapore u l-Korea t'isfel. Li tiddaħħal issa mill-Prim Ministru għax ma jidhirx l-awtorità tas-saħħa ta' opinjoni fuqha din, qed narawha li miżura ta' riskju għoli.